U tieħdet id-deċiżjoni strateġika li fuq ix-xaqliba ta' Baħar iċ-Ċaq u l-White Rocks dik il-medda tard kbira tibqa' miftuħa kif inhi u tingħata lin-nies. Taf xiex, Sur President? Ħalli nifhmu l-kobor ta' din id-deċiżjoni flimkien ma' dik li ttieħdet fuq Manuel Island. Taf li bejn Manuel Island u l-White Rocks qed nitkellmu fuq art kbira daqs il-Belt Valletta? Dan intqal mill-Ministru Mirjam Dalli waqt l-estimi tal-Ministeru tagħha li taħtu jaqa' l-ambjent. Ispjegat li din hija waħda mill-ikbar deċiżjonijiet ambjentali li se jkunu qed jittieħdu f'numru ta' snin, hekk kif iż-żoni tal-White Rocks u Manuel Island mhux se jibqgħu destinati għall-iżvilupp imma se jingħataw lura lill-pubbliku bħala spazji miftuħa. Deċiżjoni li fi kliem il-Ministru tur il-viżjoni tal-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela li jisma' li jippjana fit-tul u jħares tejn Malta b'mod modern u responsabbli. Skont il-Ministru, din id-deċiżjoni tifforma parti minn viżjoni nazzjonali lejn kwalità ta' ħajja aħjar, waqt li spjegat li fl-aħħar 3 snin saru 61 proġett ta' spazji miftuħa ġodda jew riġenerati madwar Malta u Għawdex. Dalli wkoll tkellmet dwar il-fatt li Malta qed tkompli mixja li ġejjin neutrali mill-emissjonijiet u sas-sena d-dieħla se jkun tlesta l-proġett massiġġ tat-tieni interconnector. Fil-qasam tal-iskart, il-Ministru spjegat kif ir-rata ta' skart li jispiċċa fil-miżbliet naqas minn 95% għal 70% grazzi għall-investimenti kbar u bidliet fil-mentalità. Ton sot il-Ministru Dalli fakret li fil-waqt pajjiżi oħra żiedu il-prezzijiet tal-enerġija, Malta żammet il-kontijiet stabbli grazzi għall-għajnuna ta' 250 miljun fis-sena, total ta' biljun euro fuq 4 snin. Sa dan it-tant mill-istess Ministeru tkellem ukoll is-Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield li semma kif ġew iffirmati diversi ftehimiet mal-Kunsilli Lokali biex issa kważi 60% tat-toroq ta' pajjiżna qed jiġu imnatfa. Dan fil-waqt li l-proġett ta' ġbir ta' kontenituri mingħand persuni tal-fuq minn 60 sena qed ikun ta' suċċess kbir. Dan is-servizz li llum kif qed jingħata fi 30 lokalità se jkun estis għal Malta u Għawdex kollu fl-ewwel kwart tas-sena d-dieħla. Tkellem ukoll id-Deputat Laburista Rea Bela li semma kif l-impjant ta' Sant'Antin fuq il-Lajn se jinbidel f'Park għall-Familja, xi ħaġa li fi kliem id-Deputat Laburista turi kif minn sfida il-Gvern dawwara f'opportunità.